Merħba u grazzi tal-inaqattu magħna għal podcast ieħor ta' Ġemma. Illum se nitkellmu fuq suġġett li jagħmel ħajja ta' kull individwu aktar faċli, is-servizzi online tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Għal daqstant magħna naqdu Sinjura Marisa Vella u s-Sinjura Rodien Farrugia. Biex jispjegawna daqsxejn aktar x'jagħmel u x'servizzi hemm fid-Direttorat tal-Operat fih dan il-Ministeru tal-Politika Soċjali. Biex nagħmluha daqsxejn forsi aktar sempliċi daw in-nies jaħdmu wara l-kwinti, ma jintaqgħux wiċċ in wiċċ ma' service user, però jassiguraw li kull ilment jiġi wkoll segwit kif suppost. Mela, Marisa, nitolbok kittina daqsxejn introduzzjoni tiegħek personali. Grazzi Daniela u merħba. Jiena Marisa Vella, assistent direttur fil-fiħdan il-Direttorat tal-Operat, xogħli huwa li ngħin lid-direttur, l-amministrazzjoni li naraw li x-xogħol within id-direttorat jisir sewwa. Barra minn hekk nieħdu ħsieb customer care li huwa rwol importanti ħafna fid-direttorat u għandna wkoll sezzjoni żgħira li tħossib riċerka u tħossib retention policies u jieħdu ħsieb mhux jieħdu ħsieb għax persuna waħda fil-fatt hemm li tagħmel l-arkivjar tal-files fih dan il-Ministeru kollu u barra minn hekk għandna wkoll il-maintenance bħala responsabilità tagħna fi proġetti, maintenance ta' kuljum, eċetera, eċetera. U inti Rodien, jidil inti customer care u xejn? Iva, Rodien iktar customer care. Jiena aktar fuq customer care, nara il-każijiet li jidħlu għandna minant servizz.gov fejn il-pubbliku illum imur biex jinqeda kemm personali, kemm b'email jew jekk iċempel fuq 153. Dawk il-każijiet jgħaddu għandna fejn aħna nirrelataw ma' sezzjoni konċernata sabiex il-każ jingħata l-attenzjoni meħtieġa u l-klijent ikollu ir-risposta fil-ħin adekwat kemm jista' jkun ir-risposta li jkun jixtieq fuq il-każ tiegħu. Biex forsi nagħtu daqsxejn ta' background ta' x'jagħmel id-Direttorat tal-Operations fejn jidħlu kif għadna Servizzi online. Servizzi online. Yes, fil-fatt kont se nżid ma' dak li qalet Rodien, aħna għandna wkoll fil-website Contact Us Form. Tajjeb li l-klient jista' jimla u jgħaddi dirett flok imur servizz.gov. Jgħaddi dirett għandna jinfetaħ każ u niffollowjaw aħna mill-ewwel. Il-każ jgħaddi għandna bħala customer care agents għandna l-aġenti illi jaraw dawn il-każijiet isegwuhom biex jaraw x'azzjoni meħtieġa dawn huma każijiet varji fuq kull benefiċċju li jinħareġ min-naħa tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Ġifieri ngħidu l-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali, il-pensjonijiet, il-pagamenti ta' sigurtà ġifieri soċjali, benefiċċji il-blu u xejn blu. Benefiċċji mhux kontributorji kollha, assistenza ta' disabilità, assistenza ta' unemployment benefit, maternità, mal-familja, benefiċċji relatati mal-familja. Kull benefiċċju li jaqa' taħt il-kappa tal-Ministeru tal-Politika Soċjali. Literalment minn qabel titwielet sakemm tmut. Eżattament. Hemm diversi applikazzjoni online ukoll u Fuq il-website hemm l-informazzjoni kollha, hemm x'tieħtieġ u min jista' japplika, hemm l-eligibilità, hemm id-dokumenti li għandek bżonn meta tapplika u hemm ukoll links għall-online form biex inti tkun tista' tapplika. M'għandekx għalfejn tinqala mid-dar jekk inti l-ħadd fil-għaxija kun forsi kwietu tista' tajt isma' jien għandi bżonn applika għal dan il-benefiċċju, hemm l-informazzjoni kollha ta' kull m'għandek bżonn biex inti tapplika u tista' tissubmittja kollox online. U anke pagamenti u xejn jistgħu jsiru online, ikkorreġuni jekk qed nisbalja. Iva, fil-fatt jekk inti għandek ħlas żejjed li trid tagħmel, kemm jekk tidħol BID ikollok l-informazzjoni tiegħek lesta u inti timla fejn hemm bżonn u li jsaqsik u tagħmel il-pagament minn hemmhekk. Jekk inti m'intix kapaċi biżżejjed biex tasal inti għaliha, jista' jidħol xi ħadd responsabbli għalik, jimla l-informazzjoni tiegħek mingħajr ID u jista' jħallas f'ismek basta jkollu d-dettalji għax inti tirċievi karta qabel, ikun hemm id-dettall kollu fuqha u jimxi magħha. U daw jinvolvu però wkoll daqsxejn dettalji sensittivi xi kollok anke dettalji tal-bank. Huma sikuri ħanejdek biex insejgu ras. Iva, sikuri ħafna. Speċjalment meta l-persuna tidħol bl-ID għaliex ovvjament inti qed tivverifika qabel qed tidħol bl-ID qed tivverifika d-dettalji kollha tiegħek u allura
ovvjament dejjem huwa sikur sakemm inti iżomm il-password għalik u ovvjament Il-password tal-EID. tal-EID Eżatt. hija dejjem importanti li dak li jkun dan bħal password tal-bank għaliex ovvjament jekk xi ħadd ħajkollu aċċess għall password tiegħek għandu aċċess għall-informazzjoni tiegħek ukoll. Jiġifieri hija xi ħaġa li importanti li dak li jkun iżomma personali u hekk ikun sigur 100%. Jekk però kif qalet Marisa jidħol xi ħadd biex jgħinhom Yes. u ma jużawx l-EID. Sa f'dak il-każ iridu jerġgħu daħlu kollox manwalment. Iva, fil-fatt tal-ekket irid ikollu l-informazzjoni kollha. Issa jekk il-persuna tħallas b'kart tiegħu jew kart tal-persuna sinjal li tkun fdata minn dak il-klient li jkun fdah biex iħallas l-pagament. U dan f'naqs li l-persuna trid tagħti lura sewwa. Eżatt. Ġifieri dan il-persuna mhux se jkollu aċċess għall-ebda informazzjoni ta' pagamenti tal-persuna l-oħra. Ġifieri dan kemm jagħmel il-ħlas f'isima biss biex inserħu ras. U biex insaqsi, pereżempju, jekk inti ħatapplika għal Children's Allowance. Iva? Dan ukoll tista' tagħmilha online. Yes. F'dak il-każ, pereżempju, x'dokumenti hemm bżonn? Biex tapplika l-Children Allowance hemm bżonn l-FS3 ta' sentejn ilu għax dejjem sentejn blura. Alright. Jiddependi l-istatus tal-persuna, jekkux miż-żewġa, jekkux ma' partner, jekkux qed tapplika weħida, ġifieri hemm kollox miktub fuq l-informazzjoni tal-website. Ma jintalbux ħafna affarijiet. Ġieli jiskatta wkoll. Eżatt, normalment illum jiskatta awtomatikament kemm iċ-Children's Allowance u kemm iċ-Child Bed Ġifieri Bonus. għasandu għalfejn japplikaw. Le, jekk il-persuni li huma Maltin u ma kienx hemm xi tibdil fiċ-ċirkostanzi minn meta fuq mill-informazzjoni li għandna diġà, normalment jekk ma jkollniex IBAN number, tintbagħat ittra lil klient tgħidilhom ituna l-IBAN number u jekk dawn jaħdmu tnejn u allura l-inkam tagħhom huwa li se jeċċedi li huma jkunu intitolat għal dik li ngħidu la Children's Allowance flat rate, mela m'hemm bżonn jintela xejn, illum għandna aċċess dirett mill-IRD nirċievu l-ammonti tal-pagi u jekk ma jkollu kollox in regola, il-ġenituri jkollhom kollox in regola u ma kien l-ebda tip fiċ-ċirkostanzi, tibdil fiċ-ċirkostanzi, kemm jibgħatilna l-IBAN number u nistgħu Jispaċċa waħdu. Meta jiġi reġistrata tarbija jitlaqkom kollox awtomatiku. Eżattament. Ejja ngħidu persuna qed isserraħ rasa li ħajitla kollox awtomatiku u forsi ma telax. Okay. Kemm iridu jistennew qabel jikkuntattjawkom? Aħna dejjem ngħidu wara r-reġistrazzjoni titgħaddi mill-inqas 3 ġimgħat biex inkunu ċerti li r-reġistrazzjoni saret u deret. Alright. Min wara 3 ġimgħat jekk jara li ma rċieva xejn, jista' jiċċekkja mad-dipartiment jew ma' servizz.gov jew inkella jidħolu japplikaw hemm ħafna options li tista' tagħmel u awtomatikament mbagħad jinħadimlu. Jekk persuna jrid jirrapporta forsi pagament li ma ġiex irċevut. X'inhi l-proċedura? Hija xi ħaġa sempliċi online, xi ħaġa li tirrikjeda ħafna dokumenti, kif Le, ma tirrekjedix ħafna dokumenti, biss normalment bħala rapport irid isir rapport, jiġifieri f'dak il-każ iktar nissuġġerixxu li l-persuna tmur fiżikament biex qiegħed irrapporta u jkun hemm dikjarazzjoni iffirmata illi ma rċivitux. Dan imbagħad isir stop payment ta' dak il-pagament, jiġifieri anke jekk imbagħad il-persuna tirċivih, għalhekk nissuġġerixxu li dak li jkun jagħti ftit ċans. Illum dawn naqsu ħafna għaliex illum ċekkijiet huma rari li nħarġu, ġiri hemm vera każijiet ftit. Illum bid-direct eżatt. Allura llum dawk inqataw ħafna. M'għadniex ikollna ħafna minnhom. Alright, u jekk pereżempju persuna tittapplika wkoll l-istess ħaġa għal xi benefiċċju tad-diżabilità. Nafu li jista' ħarġu ħafna iktar riċentement tħabbru fil-budget ħarġu iktar miżuri ġodda u pagamenti ġodda. Saret iktar faċli wkoll għax jipplikalek dirett il-professur jew it-tabib li inti tkun mort għandu u jiskatta wkoll il-pagament wara inti li tkun dert il-bord u jiverifikaw li inti tolat jew le. Jekk nista' forsi nsaqsikom għax kif qed tgħid sewwa Marisa issa saret iktar faċli. Tistgħu għall-benefiċċju ta' min qed jisma' tispjegaw naqra kif inhi biex japplikaw għall-benefiċċju tad-diżabilità. Tistgħu tispjegalhom forsi xi ftit? Le, l-unika ħaġa jekk inti tbagħti bid-diżabilità, inti ħadd tmur għand il-persuna li ħajarak il-professur jew inkella l-aħjar aħna nissuġġerixxu professur. Alright, għax imbagħad jekk inti tkun m'għaddejtx mill-eligibilità u tkun tagħmel reconsideration jgħidula, jitolbu biex tmur
parir iktar dettaljat Dettaljat, mit-tabib tiegħek professjonali. Mbagħad jimlilek il-medical report, jimlilek l-application tgħaddi dirett mad-dipartiment u hemm jiskatta l-proċess biex jibgħat għalik il-medical board, jibgħatu għalik tidher s'intendi biex jaraw l-eligibilità tiegħek u minn hemm mbagħad jaraw jekk hix eligibbli jew le. U ċ-ċertifikat il-blu jiena ġieli użajtu s-servizz li tapplodja ċ-ċertifikat il-blu u tirċievi notifika. U xek li ġie upload biex inti żomma bħala jisa irċevuta ta' sigurtà jekk għal ħares qatt jinqala xi ħaġa. Eżatt. Ħansaqsikom, x'inhu l-iktar servizz li qed taraw li qed jasal għandkom, id-domanda fuq liema servizz l-iktar lija? Id-domanda normalment tvarja skont l-istaġun biex ngħidu hekk għaliex pereżempju meta jkun hemm kull 13-il ġimgħa joħorġu pagamenti tal-allowance ta' tfal, in-work benefit, allura dak ikun hemm dak il-perjodu jkollna iktar mistoqsijiet fuq dawk. Nistgħu nsemmu wkoll li anke l-in-work benefit illum huwa joħroġ awtomatikament, ġifieri dik ukoll qed tgħin ħafna l-proċess biex iktar dak li jkun jitħallas malajr u fil-ħin. Biss naħseb mistoqsijiet li jkollna matul is-sena kollha u mal-aktar li jkollna relatati ma' pensjoni tal-irtirar. Yes, fil-fatt mill-istatistika li nagħmel jiena ta' kull sena, l-iktar tlieta kienu retirement pension, social security contributions u children allowance. Daw kienu l-iktar peak li daħlu. Kenna ammont ta' 38,900 bħala każijiet. Minnhom xi 1,300-1,400 daħlu dirett minnant il-persuna, so ma marrux through service.gov. Kuntattjawkom dirett. Yes, u tajjeb ngħidu li by end of year, is-sena l-oħra, kien hemm biss 450 li għadhom attivi, ġifieri l-oħrajn b'xi mod għalaqnihom. Issa biex nagħlquhom sintendi rridu niffollowjaw hemm minnhom niffollow hemm mas-sezzjonijiet, hemm minnhom irridu nerġgħu nikkuntattjaw il-klient biex inkunu ċerti minn dak li qed jitlob, ġifieri hemm ħafna skont il-każ x'inhu. U inti semmejt l-in-work benefit, Fredien. Iva. Tista' forsi tispjegalhom daqsxejn x'inhu l-in-work benefit? Mela, l-work benefit jingħata il-ġenituri li għandhom ulied taħt 23 sena anki jekk dawn l-ulied jibdew jaħdmu imma sakemm għadhom jgħixu taħt l-istess saqaf tal-ġenituri u l-ġenituri qegħdin f'impjieg importanti. Kemm jekk ġenitur wieħed jaħdem jew anke tnejn, ma l-importanti li hemm xi ħadd jaħdem. ċaħat li għati l-kontribuzzjoni. Eżatt, għalhekk jiseħ in-work benefit biex dejjem sostni dawk li qed jagħmlu ħilithom biex ovvjament il-familja tħul tkun aħjar. Dan huwa relatat ma' dak id-dħul. U da ma jridux japplikaw għalih, sar awtomatiku. Sar awtomatiku biss f'każijiet li pereżempju jekk kollok xi self-employed illi forsi jkun għadhom ma daħlu xi karti ta' rċevuti ta' kontribuzzjonijiet, hemmhekk jaf jintalbu sabiex japplikaw. Jew jekk ikun hemm xi tibdil fil-ċirkostanzi forsi bħal separazzjoni jew il-koppja żewġet jew xi tibdil fil-ċirkostanzi. Il-fatt huwa li aħna naħdmu online mal-Dipartiment tat interni, ġifieri l-informazzjoni jekk inti ma tkunx jekk inti għandna tkun mod u d-Dipartiment tat-Taxxi Interni tkun mod ieħor ma tkunx ġiet updated, ma niftemux il-kelma, allura ma titlax l-informazzjoni tal-income. Ġifieri importanti li n-nies iżommu kollox updated f'kwalinkun dipartiment, ġifieri biex kun saw taħdmu flimkien. Iva. U ħlas ta' martu kollu xek titlu fih sija għal min huwa impjegat u sija għal min hu self-employed u xek. Iva. F'kalma waħda biex nagħmlu aktar sempliċi mhux tal-li taħdmu wara l-kwinti, tal-li x-xogħol tagħkom qed jiżdied għax ovvjament issa sar hemm ħafna servizzi u applikazzjonijiet direttament online. In-nies għandhom ħafna minn fejn jiġu għal għandna. Reachable iktar. Hemm il-Facebook, hemm il-chatbots, hemm il-tmur walk-ins, hemm il-telefonati, hemm l-emails, hemm dirett magħna bil-website, ġifieri n-nies għandhom ħafna minn fejn jażlu. U fil-kumdita ta' darek tgħidu kifini. Inti pereżempju dar il-ħadd l-estate li kellek tagħmel tgħid tara għandi bżonn diħan iċċekkjahha. Jekk ġobkom nitlobkom, forsi tagħtu xi daqsxejn kontekst, ġifieri il-website, Facebook fuq Facebook. Yes, fuq Facebook hemm il-page tal-Dipartiment u Benefiċċji Soċjali. Bħala website socialsecurity.gov.uk.
.gov.mt u jsibu l-website hemmhekk kemm bl-Ingliż u kemm bil-Malti, ġifieri tista' taqleb il-lingwa kumdita tiegħek. Edha maqsuma f'kaxxi biex ma titfixkilx inti f'liema benefiċċju ħadd User friendly ġifieri. Iva user friendly ħafna u l-informazzjoni kuljum dettaljata. Jekk naraw li pereżempju daħlet xi informazzjoni ġdida, ninformaw biex tinbidel u tiġi updated fuq l-informazzjoni fuq il-website ġifieri hemm. Barra minn hekk anki servizz.gov għandhom parti għall-familja li wkoll tinkludi informazzjoni l-istess minna li hija relatata mal-istess affarijiet. Tajb ukoll ngħidu li fil-website hemm ħafna online services, servizzi online, kemm pereżempju biex tbiddel l-IBAN, biex tbiddel personal details, biex inti tiċċekkja l-application fej waslet, timmonitorja l-application tiegħek. Jekk inti trid pereżempju tidħol u tiċċekkja il-file tiegħek fejn wasal, hemm ħafna affarijiet forsi tista' żżid inti. Titlob li tara lista tal-kontribuzzjonijiet tiegħek. Dik importanti ħafna ġifieri jistgħu jitlu jaraw kemm għandhom kontribuzzjonijiet, jekk kollox irregola. Eżatt, u mbagħad jekk ikun hemm xi ħaġa illi pereżempju huma jafu li jħallsu dik is-sena ma dik is-sena ma tidirx li hija mħallsa, mill-website stess mill-contact form jistgħu jibatulna kopja tal-FS3 li tuli dawn imħallsin u min-naħa tagħna jkun jista' jsir l-update biex ovvjament dawk jiġu ġutu jiġu kif suppost. Ġifieri fuq il-website isibu contact form biex jikkuntattjawkom direttament ċertu tip tal-menti u preokkupazzjonijiet li jkollhom. U jidhirli li għandkom Facebook page u x'hekk ukoll. Mhux tagħna dirett, ġifieri hija mħadma mid-Dipartiment tal-Permanent Secretary, mis-sezzjoni tal-Permanent Secretary, però iva hemm il-Facebook page jistgħu jitlu fil-fatt ħafna. U anke tiġi updated regolari bl-informazzjoni, il-Permanent Segretarju Permanenti tagħna. Il-ħin kollu jtella l-updates kemm anke fil-budget, kemm anke regolari kważi kuljum kważi nara xi ħaġa ġdida, ġifieri. U meta jsiru kif għattu sewwa intkom jsiru updates, jitħabbru xi benefiċċji ġodda. Kemm iddum biex tiġi updated il-website biex dak li jkun jekk taħal ikun jaf isma' din hija updated jew din mhijiex updated. Il-biċċa l-kbira issir press release. Qabel il-press release irid ikun hemm kollox lest. Ġifieri hekk qed naħdmu fil-preżent li jekk ikun ħassir press release illum, l-informazzjoni tkun ġiet iċċekkjata u ġa sar it-testing u kollox tagħha u jitilgħu flimkien, ġifieri l-informazzjoni edha. Meta titħabbar il-press release, l-informazzjoni mbagħad li ħajsibu ħatkun updated mill-ewwel process. Mela meta jsiru dawn l-affarijiet ikollkom ħafna xogħol. Iva, ovvjament, kull meta tinħareġ ħaġa ġdida, ovvjament il-pubbliku jkun interessati biex jara kif taffettwah, biss jekk jidħol fil-website se jsib l-informazzjoni fejn mbagħad għax l-informazzjoni hija ġenerali ovvjament, fejn mbagħad ikollu mistoqsijiet jista' jew bil-contact form jew jikkuntattja servizz.gov, però b'xi mod jikkuntattjana u aħna naraw li dik il-mistoqsija tiġi mwieġba lilu billi nirrispondu lura jew by email jew billi nċemplu lura skont il-każ xejn. Nirringrazzjakom ħafna mhux biss tal-li ġejtu hawn, però tax-xogħol li tagħmlu li kif edna fil-bidu ma tantx jidher għax ma tintaqgħux ma' service user. Nirringrazzjakom ħafna, inħeġġukom jekk ikolkom xi ilmenti jew xi mistoqsijiet tużaw is-servizzi li hemm online. Kif edna jassiguraw ruhom illi tindew mill-iktar fis possibbli għax mhux dejjem jagħti l-każ li tista' tiġi risolta ċumpaqpu mimma jippruvaw l-aħjar li jistgħu. Nirringrazzjakom ħafna tal-li kontu magħna u grazzi tal-li segwejtuna. Inħeġġiġkom tagħmlu follow, like jew subscribe sabiex iżommu ruħkom informati u kif ukoll aġġornati fuq l-episodji li miss.